jien qed nagħmel swab test kull jumejn. Għax il-mara waslet din il-ġimgħa biex twellet. Issa il-ġimgħa għamilt it-test u l-ħadd filgħodu ċempluli li jien pożittiv. Bajdi kart ieħor ta' isem ta' mara jien li jien mara. B'isem ta' mara. Jien qedlu li dik il-persuna mhux jiena u x'intajtu id-dettalji tiegħi qalli li jien negattiv. U jien vordirijat li jien kollox sew li jien negattiv li m'għandi xejn u laħadu żball. Dakinhar stess kelli appuntament u mort għamilt swab test vordieri dakinhar ma teċempilli filgħodu jien mort nagħmel swab test kelli appuntament u wara nofsinhar reġgħu ċempluli daw. Qaluli li jien pożittiv. Qalt li tmur id-dar irid noqgħod kwarantina mal-mara. Issa ir-riżultat tal-ħadd li għamilt il-bieraħ vordieri ħareġ li hu negattiv. U xorta qed jibqgħu jgħiduli sa dolodu li jien pożittiv. Dan jidher biċ-ċar li hemm żball, ħabba dan l-iżball jien ma nistax immur mal-mara naħseb u biex twellet. Il-ġurnata sħiħa llum inċempel mis-seba' ta' filgħodu inċempel. Ħadd ma jtik risposta ta' xejn. Jekk mhux jiċċaraw l-iżball li jagħmlu, jien ħanibqa' kwarantina, il-mara tmur biex twellet laqas nista' mmur magħha jien vordieri biex naraw ħanispiċċa it-tarbija nagħmel 15 il-ġurnata ma naraħx dan mhux sew. La hemm żball, hemm żballu daqshekk.